Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. X'namlu? Nibdew? Nibdew mhux ħajkun faċli insibir xi ħadd miflok Harry. Vera. Intelligenti. B'saħħtu. Edukat. X'inti tgħid? Ignorant. Għax tkun ignorant biex tinsa toħroġ mill-post wara li tieħi n-nar. Taf tista' tgħid? Illi hu fajjart him. Għaw l-ewwel wieħed. Rajtu, kif ramalu drajte, armare! Your friend. Taf kif senna jenu oktopus, ek, vera friends. Indonajt, ejja ħaribdew. Nistan idħol? Idħol. Suħġina. Alright, x'ismek hi? Jien jisimni Oswald. Tajjeb, Oswald. Inti ġileħdim bħala security? Għandi esperjenza. Allura għajdli, x'tagħmel jekk xi ħadd jippuntalek pistola hekk? Min jissu? Jena, Id-min fejn tħadd? jien Massimiliano. Bħala hobbies inkanta fil-kor ta' knisja, nilab il-badminton u dilettant tal-pastur iż-żar. Ma nafx, kemm inti tajjeb għal dan ix-xogħol ta' aħna m'aħniex ikor tal-parroċċa. U wieħed xiri tkollu biex għadim f'da xogħol. Biex nibdew biex, għandek bżonn il-ħeffa. Naħseb jien ħeffa ġandi bil-badminton. U tkun taf tiġġieled. Mhux problema, min ġej. Ġejjina. Però ma xiex huwa ġak. Bomba da. Lilu rrit. X'taħseb, Willy? Nżira bħala kemm tidher differenti minn fuq Tinder ħej. Tinder xin? Int Katli? Jien Katlin. Kull mela. Xin salvaċ? Kull għadlek. Għarrajti, il-Willy jena. Kent Katlin. X'għan ġiblek? Xaġibli. X'għatikol? Marri xara menni għalma. Għalli fini. Waiter! Charlie! Ejja, ej. Sorry, għamnek huwa 5-star restaurant. It-tisfir, għal-festi. Għawaj, għanġib lawkens li. Dek il-menu. Limbit l-ħas ġej. Xarru kaza. Dik lista sħiħa tambi. Bil-kollu jinti għam l-istess u jinta xnamillom nażillom l-ħas, I was thinking to go for this wine. Da. Ejo 50 euro. Ejo 50 euro namlu ġemma ħala jena u sħabi l-kazin mela fresko u għedja. Whatever, shall we order us on the juice? Sira. Nifhem xejn jena. Kollox komplikata. Eskargot. Deċili. Eskargot, mara. Bebux. Għaxen bebux. Kulli taf. Dawk, anka l-kazin ġibħolna. Ma wieħed l-għamir, T-nġib l-għed bebux, għal-għobna tijak lu minn ġoxxel. Jien marriċ bebux, jien ġazmit. Jien rrit temużu. Il-kwejl naħseb
U naqs mux għatobri għaw trit. Wow, 14 għan. Ejwa, tajjeb, joġobni. Mela għajjatlu ħajġib. Senna ħanagħi. Da kollox ġiex 400 euro. Ja, ħsibtni. 400 euros. Għawnik service ta' Servis il-qalb ħajkollok tagħti, mela daqda ta' spejjeż jew bis-serjetà men. Ifhem, jekk taħseb li ħamnef ek ħafna għidli u fil-każ. Qed neffa. Jiblaw. Nibdew b'cocktail mlula wieħed jib ta' ċampanja. Tiġġenninni. Oli, x'qed tagħmel? Illum m'intix moħħakaw. Sorry, sir. Naħseb marretajni bija. Nasmu ser. Ħodem. Sfoga fil-pipe. Badna l-lume, badna. Dak padru, dak. Iva, da lodu, da. Sabiħ. Għamil niftik, għajja. Fader! Għaw. Għandi bżon ninkelmek, fader. Mux issa xet nishtri il-ħut il-loħti. Xet iċċifamfru? Fil-kazzan dal-lili, fader! Oh, tajjaċ missija. Fader, Għaw. taf li jien għandi xi ngħid ma' Katlin? Finni naf xaħġa, pess toqgħod għandi nafu. Fader, taf li inti daħlet fellus f'rasa. Illi jien għandi xi nittiena, fader. U keċċietni mid-dar. U d-dar mux tija. Tija id-dar? Allora, jek xek titlaqin, mela titlaqin. Ma nibża, fader. Ma biex toqgħod anti ma tibżax. Tidajx, fader, Ma kol tidajx. se nidajjien fader, kif tidni nidaj? Insomma, nibża naqad dar tijak għax dik il-kamra tijak tal-waħx, kolla xemat ħomor, statwetti santi tal-mejtin, tal-biza ħanajle. Issi u kol, jew issi u kol, ċaffarijiet daw. Fader, Ah. tkellimint femint? Li daħħalnix fil-problemi ta' kumitnej, ma rġi kollix naqsa manzin. Mela jinċerna kikun iħu. Ix, Biex t-xilħu tal-ija kollax naħseb baqqa li noqt għandek jek ma nirranġax, fader. taf li issa li qed naħseb fuqha, naħseb li kważi nissi nipprova għadi li nejn il-koppji jiżu l-mulej qed jgħidli imxi fuq din it-triq u da dejjem hemm l-ewwel darba, mhux hekk bħala saċerdot naħseb aħjar nejnkom bħala koppja. Thank you, fader. Ejja, għax ġim oħra nkunu qed nagħmlu għad il-play. Hawn ħin, għandek bżonn xi għajnuna? Ġilien, jaħasra, mhux issa jmissek inti. Skużani, sibtu li mislili ju. Idħol. Tajjeb sur kappella. Propja snowman ħieqjar, b'dak li mnieħrek, x'tajjeb, minn hawn l-isfel tajjeb, imma mnieħrek ħie ma jxraqx mal-fenek ta' U xieħra, kiku ħatamlu ġos, forsi tal-law iċufu. Ma mux hekk. Ma jiex nistana. Għandi idea. Felix, mur prova inti l-kostum tal-fenek. Mu, inti ħadoqgħod il-fenek. Mu, inti Pini se tkun ir-raġel li joħroġ l-ewwel darba bil-karozza. Mu. Hawn ħin, għandek bżonn xi għajnuna? Ġilien, jaħasra, mhux issa imissek inti. Meta il-Pini jgħid issa se nagħmel. Okay? Ok, sur kappellan. Sorry. Allura jien se nilbes.
Ara, jena naħseb li inti jekk tilbes żarbun iswed u mizbajda tkun tajjeb ħafna. Felix, ġik? X'taħseb? Perfett, hej. Ma nafx jinta, x'għandu x'jaqsam imnieħri mal-kostum. Għajja pinni toħux għalik, imma jiddispjaċini, ma mdex narak bħala l-fenek dak li mriħeru. Issa se nagħmel. Għalli bżon xajnuna? Issa jenzu se il-molej! Il-molej ġiljen! Mux issa jmissek inti! Fimti! Ok, sur kapellan. Ara xe ġmielta, ara che bello, grande, grande. Dan il-post ideali, għatlek ideali, għax kaldo, luce, u peress li 4 pjante per household. Għawnek juġu ħafna household u molto, ħafna jgħodna, x'taħseb? Kat, taħseb? Fejn tfawa? Box. Fejn tfaw l-ġens? U r-ranġint, komplient, issa jena li t-mur għax għandi terapin id-dar. Ta' fidek, nelle twem għalli. Mela, l-għolne grazzi tal-li għacċettajtu li tpoġ bil-qeda miħaj u t-diskutu relazzjoni ta'kom minn mikom ħajibda. U għajja bdent fadar mġajjarek. Nibda jien, mela jien għandi problema, intom għankon problema. Katlin tibdint? Nibda jien, mux dajem jien nibda. Umma nessa nibda jien, għadna għaddejna l-ewwel sentenza diġa ħatibda. Taraħ, hekk jagħmel fader. This is what I mean. Jina f'dal momenti nirringrazzja l-mulej Alla li tħalt għal-qassis. Jo, poġġu bil-qeda, poġġu bil-qeda. Poġġu. Xorta għadni ma fimx, eżempju Katlin, għalix ma tiddiskrivirix ftit ir-relazzjoni tiegħek li għandek mal-Willy? Imkisser. Jekk xejn imkissra, x-relazzjoni hija mara mkissra. Imkisser l-iskrin tal-mobile. Kissirtu għat li kont qed nirrabja miegħek on the phone. Issa kellimt il dak il-ħabib tiegħek to repair for me. Imma tini. Miskina kisra l-mobile. Iktar. Xorta għadni ma nistax nifhem ma xet idejqek eżatt, Għandu oħra ux. Jien m'għandix oħra ta' fejn li m'għandix oħra. Xomni fader. Ejja, xejn xom. Dawn l-affarijiet li toqgħod ix-xom fis-sekondarja konna nagħmluhom. Iva fader. U mhux jien kont nagħmilhom. Mhux jien taqqas li ma taħt meta kien żeta raħja kien nitti. Kont se ngħidlek. Ara ma tiddajx qudiem il-mara tiegħek. Jien ma nidajx għax jiena qassis. U barra minn hekk hemm xi ħaġa li forsi jista' jagħmel il-Willy biex inti taħfillu. Le, ma jisajmen xejn. Għax jiena minix second best. Jiena jew l-ewwel jew xejn. Jiġifieri, issa stay away from me. Talk to the hand, Nancy, talk to the hand. Ma tabtini d-salvaġizmu hekk tok iġġennin hekk nħobb ta' fader. Suwa. Ħanajdlek, issa jiena qed inkellimkom ta' ħabib u anke bħala qassis ma' il-problema li inti qiegħda f'dar ħaddieħor u allura il-Willy hawnhekk wasal il-ħin biex jgħidlek dik il-ħaġa li ftemna fuqha. Ma wieħed ħatajdilha. Le, ħatajdilha inta x'tiegħek. Għajdli Willy. Għajdilha Willy. Ejja hi. Tlaq l-barra mid-dar. X'nu? Tlaq l-barra mid-dar. Inti qed garani l-barra mid-dar? Le, toħodix, fader, ma tix toħodek, jinsaqsejtek. Itlaq l-barra mid-dar, u jina noħodaq le, mux ħat itlaq l-barra mid-dar. Allura, take it easy, go break, take your time, u għada tħossok komda għara xietet mill-futur tijak, kemm ibqa ġoddar, tajjeb? Għara, biex forsi nirranġaw, ti toħodni f'dak il-restaurant li morna l-ewwel darba.
tal-400 euro kont. Dak taf kemm huwa li umbad dak il-wiġvili ta' wejt darba li hemmhekk kattirxi xejn ma ħallejtlu ta' tgħid kemm berra fader, eh? Dak, jew hekk, jew xejn. Fader, mill-esperjenza tiegħek man-nies, taħseb li bqawja. Nibqaw kakmati bik id-dar, żgur ħanibqaw kakmati. U issa bqajna illi ħajħorġu ħajmorru dejt flimkien u mbagħad jaraw forsi kif jibqgħu minn hemm l-affarijiet. Dejtu fejn se jmorru? Naf, għandikom jekk fimtom sew sejrin f'dak ir-restorant li kienu marru l-ewwel darba xi restorant Franċiż daw. U taf qed ikun taf. Ja, sejra magħhom jaqgħu. Għax immur magħhom ma tarax minn għandi ċans għal dan l-affarijiet. Isma' ħeja x'inni biex ngħidlek ta' inti għaw tiffansja xi naqra l-beri? U ma tafx niffansjah jien? Mela, għarax tagħmel oħra x'miegħu, bil-Miliet San Stefnu ddum miegħu, u mbagħad inti qiegħda fil-Parlament dak min jaf x'jagħmellek lilek iġennek. U x'inti tajt? Daqskemm hu bniedem onest. Imbagħad tisma' lanqas tistennija minnek ta' qassis tiġġudika lil proxmu hekk. U mulej, jekk qed nisbalja, tini sinjal. Ara, oħt il-valer, ġanna, ħorrajdew. Jina okej, u intom? Għana għarrajt, onorevoli, ġenamlu ronda. Tidru, ifjoni biex jgħalkom tajjeb ta' iżomkom minn xejn. Użgur, jina għazilt ċirku bħala xejn. Felix, inti singilux. Singilin? Għaxan, ma xakken. Singil? Tajjeb, mela trid niġu niklu hawnhekk jiena u inti l-lejla x'taħseb? X'tagħmel miti? Ma lax taħmel, mux ovvja. Forsi nġabar fl-axħar. Wara r-rehearsal. Niġi għalik. Vera? Tajjeb. Ma nafx ta' imma naħseb aħjan għaddu għan tal-lottu għax t-sir la kidej illum. Għarni dejt, ma marra bil-parlament. Isma tajt, teċet fit-taxfija. Il-power? Iwa, f'dak il-kas, hu extension miegħek. X'taħseb Eman? Dik is-sijut, tajlek Freddy Portelli? X'għamna, mux tajba. Ejja. Sinek siltom? Ejja. Niħrek? All right. Udnejk? Kull ma kalli naqtu kik. Għaxxart? La, jak kan kam til-mejta. Għaxxart? Ma tarax! Għalix li jħassra l-nisa għallum, ma tanċoħbu l-juni folti. Ġivri mur, għabat, idħol għam dal-banju ġibu ġiblu saqaf. Itla mur. Itla. Għanna lejna mle. Santa, xi anniversarju? Ara, ma għadu jaħdem għawda. Ara, mela dek miegħu. Technically no, imma ġejna nik. Warajja.
Isma, sabat u ordinent ta' xina jħawduni komplikata l-ismijiet ta' dan l-restorant. Dak għax French restaurant. Jar, mela, għaxjek kindik bewsa, teġi French kiss. Kemm mitħamallu. U jom iċċajta, babe. Ma your sense of humor sucks. Mela bħalek, l-lejla nfera sucks, ħanajlek, Hi, għanna reservation, please. Mejda d-nejn, u xej. Iva. Tistaw tgħaddu. Nistaw nimxu fuq il-mejda l-oħra? No problem. Meta taħseb illi nista' narġa' niġi lura d-dar tiegħi. Għax issa sninna naqgħod ġildi mhux vera. Ma nafx. Għarajn neħdu l-affarijiet bil-mod u naraw kif tiġi. X'taħseb? Allura, onorevoli, Darlene. Nista' nsejjaħlek Darlene? Iviva tajjeb. Allura jena kif għadt mandu ngħid li hekk tiffansjani. Għax jiena hekk jiġini l-ħsieb u daqshekk. All right, let's get order, please. Iva, jena nafx ħanieħu. Ara, irrid Negroni avec de glaçons biex nibda, u mbagħad foie gras u swasis dak biex inunnu. Illum jgħad bil-dak, chicken, mu pork. Dak mela. Sinu? Li niġib l-da, entre. Dak huwa starter. Ma niġib l-da, bon appetite. Dak mux fuq il-menu. U mela ġib li trejt fiha! Għalli fidi. X'mistħija, x'mistħija fik, għalhekk ma rix nibqa' iktar minn kien ara. Kullim kien iġġenni nistħi. Baby, jena naf li forsi minni ċampion tal-politizza, imma da xjot, jekk ma jkun hemm xejn mħabba. U jena nħobbok. Inti tħobbni? Ma nafx, jisu mar li l-abtit. Hansi, I'm leaving. Tini xaġa tal-flus, sax meta nkun hekk nkun irid nixtri xi ħaġa biex niżvoka. Għasfejti jem? 10 minuti stenna l-irċevota. Yes, telqet. Fetli? Lele, għazil se tikol? Uġib li bħalek xort ħalija, l-tuħwet nħojjen. Kom li kien. Senjura fejna? Senjura, senjur jien, għax il-ħen kollu mbamblila. Għalli li kien. Forsi jek nikollom id-nej, nibda, nitrejja. Ara l-Willy. All right, Will. Ħara, il-wili dejjem all right. Barra l-lum. Il-lum indunajt illi dik ma tħobnix. U għada miħaj għal-flus biss. Ma jfħalek ja xamakka, fuq dejt ma Felix. Felix. Sorry għal-autorita, għamilla l-brettilla jżer. Samu, għax id-dwiħja u makbar. Għammu għelu. Isma rrit nejdlek. Jek tara li għajnejja ma baqawx fajnek, skużani, mandek il-libsa naqra ċara, snin it-tlifhom i għaddejjem, skużani, mux għax nkun irrid xien tilfu. Skużani ftit. Ken senti katwaq li xi ħaġa fuq ħanġiba biskuża u nitlaqlem. Senjura, dan restaurant ta' klassi. Law l-affarijiet ma nagħmluhomx.
Lanqas jekk intik 200 euro. Għal 200 euro, mux tazza wahda? Aj, fara waqqajt fuqi, men inti jekk. Willy. Parkjat fuq yellow light. Ma jimportanix, minn xej ma jimportanix. Il-għum tal-etnet fajla u ma jimportani minn xej u minn ħadd. Mela tqajna. Anka jien. Għajt fuq li xkaffallum l-ewwel dejt. Għal xej. Kemm huma differenti minna. In-nisa anke fi ġlieda. Aħna niġġieldu, nifqgħu xulxejn 5 minuti wara bid-dem nkunu qed nieħdu birra. Roma, anka fuq ħarsa ikunu għadhom billanżit għal xulxejn sa sentejn 3 wara. Ekku man-nisa. Tidgrok? Le, ma nixrobx. Darbtej fis-sena biss nixrob fil-birthday. U darba l-oħra? Meta ma jkollix il-birthday. Fejdu pjat, issa se nagħmlu. Għalli, għalkom bħalxi għajnuna? Duħlu minn hib. Felix ma ġiex u ma għax fejnu. U ġie rispondi. Ma rajtx lil Felix hux. Le, ta' għadu ma ġiex. Kallu dejt il-bira, mela. Dejt ma' min? Moħti. Issa se nagħmel. Daħlu għamin hemm dik isa fil-fortuna toħroġ ħasra u tibqgħu xtejdu issa se nagħmel. Ma hija x'aħad irid jagħmilha tal-fenek ta'. Tħarsux lejja, jiena ħandabbar minn hawn. Tlaqtien. U ma taħsbux li mhux ħajidħol li dal-kostum? Disastru totali. U li hija ta' mixxek sur kappilan ċitek ħażin, no? Era naqab lej serja kif ġabu Willy. Issa se nagħmel. Għalli, għandkom bżonn xi għajnuna? Ġiljen, inti mhux suppostaw qiegħda imma fuq il-palk. U santissimus difekinja ħasra. Daqsek il-karriera ta' direttur spiċċat illum far Robert. Spiċċat! Sur Kappillan, ħasra meta nara kek vera mweġġa, għax maħa ekxek, inti bniedem tant talenti għadħalli dil-bicċa xogħol tkissrek biss inti għarkem inti umli. Omlok, tajjeb, omlok. Le umli, blu, umli. Umli, apparti li inti umli, inti kulħadd iħobbok li lek, in-nies jirrispettawk. U ċajta kif tajda inti waqt l-omelija, mela xi ħadd jgħid iċ-ċaj bħalek daqskemm inti bravu. Dawn l-affarijiet tittara. Veru, mela ħanamlu dank li aħna kapaċi namlu. Prepara Fader Robert, prepara l-inċens, prepara kollox għax illum kantata u ħanuruha fuq it-television. Tlaqna. Ejja nipprepara. Ejja l-inċens. Ejja, mela. Poggio! Poggio! Poggio ħanejdilkom daqxej ċajta ħelwa.
għadni ma bdejtix ta' ċajta. Kem għanna parroċċa ferħana Allah jbirek. Deru ninqala ċajt jien. X'inhu? Jien il-fenek, isma qed teħdu gost taraw il-wili. Tinsewx tfaqqgħu like fuq il-page ta' Dan Usan. X'uġġi ħtaraz daqshekk xrobt. Forsi naqaf il-berdi. Terġax taqla fuqi, m'għandix iktar wipes.